Il-Gvern se jara li min sarlu espropju b'valur sa 50,000 euro jitħallas tul is-sena li ġejja. Għal dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ippjanar u s-simplifikazzjoni amministrativa Michael Falzon waqt sessjoni ta' Gvern li jisma', sessjoni li saret fil-bini tal-MEPA. Falzon innota kif uħud minn dawn il-każijiet imorru lura sansitra sa' snin 60 u li fl-aħħar il-Gvern se jindirizza. Miżura li forsi mhijiex perfetta imma li tħares li solvi sitwazzjonijiet mingħajr ma tħares lejn wiċċ ħadd. Int mirint temmen x'temmen jekk għandek tieħu sa 50,000 across the board se nħallsuk. Is-sena ta' wara nagħmlu l-istess ħaġa. Jekk il-baġit jippermetti ngħidu ħanaqbdu u kull min għandu jieħu sa 100,000 minn 50,000 euro sa 100,000 u nħallsu lilhom ukoll. In-nefqa fuq din l-inizjattiva se tammonta l bejn 2 miljuni u nofs u 3 miljun euro. Barra minn hekk madwar terz tal-espropri pendenti mal-Knisja se jingħalqu wkoll biex bekk jisolvew kwistjonijiet li ilhom pendenti saħansitra mill-1993. Dwar l-iskema tal-ħwienet li jistgħu jingħataw ċensi twal, Falzon innota li din se tkun estiża u mibdula jekk meħtieġ għal bliet u rħula oħra. S'issa din l-iskema kienet tapplika l-ħwienet fil-Belt Valletta għal ċens ta' 45 sena, skema li għaliha s'issa kien hemm 20 applikazzjoni. Fost l-interventi tal-pubbliku spikka fost l-oħrajn id-DC-15, id-Development Control Design and Policy Guidance and Standards 2015, dokument dettaljat li jinkorpora fih 4 policies f'daqqa u jħares lejn l-iżvilupp fil-kuntest tiegħu sabiex ikollu kwalità iktar għolja. Dokument li jidher ġapaqda fil-kunsens tal-bżonn li kien hemm tiegħu. Dwar Home Ownership Scheme Falzon innota kif 167 familja jistgħu fl-aħħar jagħmlu l-kuntratt, uħud li ilhom mis-snin 80. Intant is-sessjonijiet ta' Gvern li jisma' qed ikomplu ma' kuljum u jaslu fit-tmiemhom b'sessjoni mal-Prim Ministru fil-Forti Sant'Angelo il-Ħadd filgħodu.